Xarabank. Diskussjoni. Min għandu talent ma jaħbix. Issir ġenitur meta tkun hemm mat-tifel tiegħek. Problema li ma tħalli l-ħadd jitkellem. Għaliex dan il-paniku kollu? Li mhux tajjeb, mhux tajjeb. Kemm Ħafna. Ma kemm? Ma mistanti statistika, però ħafna. Divertiment. Kolla biddiet alla jbiel. Tifkira. U għabbi, għax marret il-ġenna. Rakkonti. biex wasalt saw kien hemm ħafna xogħol. Tara d-dajsa tinqaleb, tara tarbija wiċċa l-isfel, tarbija tereq. Tgħid il-bambin li tani rigal kbir. Kurrenti. Dik intkom għadkom ma nizziltu. Kont les ngħid il-verità kollha fuq l-Ewropa. Għajnuna. 9,015,000. Investigazzjoni. Mhux kulħadd jaf il-liġi. Jaslu l-pulizija. Ġustizzja. Dawn in-nies nirringrazzjahom minn qalbi. Xarabank. L-ewwel bl-istorja tiegħek.